F'laqgħa ta' preparazzjoni għal maratona ġbir ta' fondi nhar il-10 ta' Ġunju, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija appella lill-membri tal-Kumitati Sezzjonali biex iżommu kuntatt dirett man-nies fl-irħula. Kull membru tal-Partit Nazzjonalista ikun lest li jagħti servizz pubbliku u jservi lin-nies. B'hekk biss il-partit jara fil-problemi li jkunu għaddej minnhom u minn hemm joffrulhom soluzzjonijiet. Idrin Delija qal li l-poplu jixtaq li jkollu alternattiva rilevanti għal dan il-gvern, alternattiva li tagħmel differenza kruċjali f'ħajjithom. Il-kap tal-oppożizzjoni kompla jisaq kif il-viżjoni tal-partit li joħloq mill-ġdid soċjetà li jimpurta trid tibda tissarraf ħidma akbar fost in-nies biex bl-idea tagħhom jinbena pjan fit-tul. Huwa tenna l-impell li jħodd l-idea li l-Partit Nazzjonalista huwa xi partit elitist u għalhekk huwa kruċjali li jiġu integrati kull persuna minn kull strata tas-soċjetà. Hawn semma l-involviment taż-żgħażagħ fil-partit, kemm dawk studenti, gradwati u ħaddiema. Kull żagħżugħ huwa kruċjali biex jitwassal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. Hekk kif tiftit in-nies qed jerġgħu jafdaw lura il-partit, Idrin Delija sa kif il-ġenerożità tal-poplu Malti hija kruċjali biex il-Partit Nazzjonalista jwassal messaġġ effettiv u b'saħħtu bħallum sena. Il-laqgħa kienet indirizzata wkoll mill-Viċ Kap tal-Affarijiet tal-Partit Roberta Rigo u t-Teżorier David Camilleri li spjegaw fid-dettall il-ħidma li tissir għal finanzjament aħjar tal-partit kif ukoll il-preparamenti għal maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista. Fid-diskors konklusiv, il-kap tal-oppożizzjoni appella lill membri biex ixammru l-kmiem u jaħdmu aktar biex jilqgħu nies ġodda fih dan il-Partit Nazzjonalista li lesti jwettqu l-ħolma ta' Malta aħjar.